Sentejn ilu l-korporazzjonijiet pubbliċi rreġistraw surplus ta' 96 miljun u 200 elf euro. Dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Skont l-NSO dan is-surplus reġistrat kien jammont tal 0.8% tal-prodott domestiku gross. Id-dħul tal-korporazzjonijiet pubbliċi li huma dawk fil-kontroll tal-Gvern irreġistraw dħul ta' ftit inqas minn biljun u nofs euro. Dan fisser kważi 97 miljun euro aktar mis-sena ta' qabel. In-nefqa fil-korporazzjonijiet pubbliċi kienet ta' kważi biljun u 380 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 188 miljun euro. Kif tixed tabella li ppubblika l-NSO, il-qagħda finanzjarja tal-korporazzjonijiet pubbliċi bħal Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma u l-Port Ħieles tiebet. Dan kif sal-2013 dawn il-korporazzjonijiet f'idejn il-Gvern kienu jirreġistraw deficit iżda mill-2014 bdew jirreġistraw surplus.